L-aħħar indiċi tal-Bank Ċentrali ta' Malta dwar il-kundizzjonijiet tan-negozju f'Malta għal Jannar wera titjib qawwi fil-fiduċja fis-settur tal-beħ u s-servizzi. L-indiċi li jkejjel l-andament ekonomiku ta' pajjiżna juri li s-sitwazzjoni ekonomika f'Malta baqgħet qrib il-medja storika. Żied li l-indikatur ta' sentiment ekonomiku tal-Kummissjoni Ewropea baqa' taħt il-livell tiegħu tas-sena ta' qabel, iżda żdied b'mod qawwi u rkupra l-biċċa kbira ta' tnaqqis li kien irreġistrat f'Deċembru. L-aġġornament ekonomiku rrapporta wkoll tkabbir annwali sinifikanti fl-att ta' wasliet ta' turisti u fl-infiq tagħhom f'Diċembru. Innota wkoll żieda b'ritmu aktar maġġel fil-produzzjoni industrijali u l-volum tal-bejħ bl-imnut. Qal li l-kundizzjonijiet fis-suq tax-xogħol komplew ikunu favorevoli, bir-rata tal-qatt niżlet għal 3.4%. Fl-istess waqt l-att ta' persuni impjegati kompla jikber b'mod qawwi u telab 5.2% f'Awwissu tal-2019. Ir-rata tal-inflazzjoni bbażata fuq l-indiċi tal-prezzijiet bl-imnut li huwa l-kejl aktar rilevanti tal-inflazzjoni fil-prezzijiet għall-konsum domestiku immoderat għal 1.2%. Mill-analiżi tal-iżviluppi finanzjarji l-Bank Ċentrali qal li f'Novembru li għadda kien irreġistrat tnaqqis fl-iżbilanċ fil-Fond Konsolidat meta mqabbel mal-istess xahar fl-2018. Madankollu qal li d-dejn tal-Gvern għala x-xahar f'livell ogħla meta mqabbel m'Ottubru tal-2019 wara ħarġa ġdida ta' stocks tal-Gvern ta' Malta. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.